Mis-sena d-dieħla laqdiet volontarji reġistrati biss se jkunu eleġibbli li japplikaw għal għajnuna finanzjarja miġbura fl-istrina. Ħabret dan il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca li spjegat kif din id-deċiżjoni ittieħdet wara diskussjonijiet mal-Knisja. Dan minħabba li l-maġġoranza tal-laqdiet mhux reġistrati jagħmlu xogħol brabta ma' din l-istituzzjoni. Dis-sena kellna nikkonsidraw waqdiet li mhux reġistrati għaliex kien hemm għaddej il-proċess tar-reġistrazzjoni tal-għaqdiet tal-Knisja. Issa għandna dan is-serħan tal-moħħ anke mill-Arċisqof innifsu mill-Eċċellenza tiegħu l-Arċisqof li dawk l-għaqdiet tal-Knisja li qed jagħmlu ħafna proġetti soċjali ta' importanza kbira għall-poplu tagħna huma regolati allura u jistgħu allura jkunu regolati, allura mis-sena d-dieħla l-għaqdiet li jistgħu jibbenefikaw minn dan il-fond iridu jkunu għaqdiet li huma reġistrati. B'dan il-mod se jkun qed iseħħ dak li ilu jisħaq dwaru il-Kummissarju għall-Laqdiet Volontarji. Il-President Colejro Preca sostniet li d-deċiżjoni ttieħdet b'mod biex tkun garantita l-kontabilità fil-mod kif jiġu użati flus il-poplu Malti. Iva, dan ifisser il-mod anka ta' kif żviluppajna issa il-kriterji marbutin anka ma' sostenibilità tal-proġetti. L-ewwel nett irridu nagħtu trasparenza u kontabilità assoluta lil ġenerożità tal-Maltin, valur mill-aqwa għal flus li jinġabru mill-ġenerożità tal-Maltin, imma wkoll nassiguraw li jkun hemm tassew investiment soċjali u mhux sempliċement infiq. Intant 38 għaqda volontarja benefikaw mill-għajnuna finanzjarja miġbura fl-istrina. Dawn kienu magħżula minn 92 li applikaw għall-ewwel sejħa mit-tnejn li ħarġu din is-sena. Laqdiet volontarji ntażlu wara li għaddew minn proċess rigorus. Għal din l-ewwel sejħa kien hemm 700,000 euro x'jitqasmu. Uħud mill-laqdiet spjegaw il-ħidma li se jagħmlu b'dawn il-flus. Bil-flus li se nieħdu minn tal-istrina għana nagħmlu studju profond, professjonali fej bit-tama li siru nafu x'inhuma dawn il-problemi u l-bżonnijiet tal-familji tal-priġunieri. Fil-Kastana dar il-Kapitan qed tagħti servizz kontinwu lil persuni b'diżabilità li huma membri tiegħek, imma għandek dak is-settur tal-persuni b'diżabilità li għandhom bżonn aktar attenzjoni, ħafna drabi anki one-to-one fil-każijiet ta' challenging behavior li jekk ma jkunniex il-fondi biex inkunu nistgħu nimpjegaw nies ekstra biex ikunu jistgħu jagħtu iktar kasom u l-bżonnijiet tagħhom wieħed hija impossibbli. Tieni sejħa għalqet fil-25 ta' Settembru u diġà kien hemm 78 għaqda li resqet l-applikazzjoni tagħha. Għal din is-sejħa hemm allokati 200,000 euro maħsuba għal proġetti infrastrutturali.